jew ma' min tħossok l-aktar safe? Mal-mama għax il-mama dejjem żabbetni ħdejja, dejjem ħadet ħsieb li tu ħsiebi, dejjem jisa kienet close tiegħi, iktar jisa l-best friend tiegħi. U vera close. Mal-familja u l-ħbieb, il-familja xtu ħsiebi u tagħmel kollox għalija. Il-ħbieb għax nafdaħħom bajnejja magħluqa u noħorġu flimkien u nagħmlu lil xulxin kumpanija. Mal-familja u l-ħbieb li iktar close tiegħi għax dejjem kienu hemm għalija fil-ħajja ġifieri fil-mumenti tajbin u dawk li ma ġħossni tajba fihom imma dejjem kienu hemm għalija, allura nħossni komda iktar magħhom. L-iktar nħossni sejf u mal-ħbieb u mal-familja peress li huma ħossuni li nista' nitkellem mingħajr ma ħossni dak li għandi bżonn ngħid ħajgħiduli jew ħażin jew ħajkontribwixxuni u ħalli ħajismawni u ħin nkun nagħmel xi ħaġa ħażina jew ikolli bżonn għajnuna ħalli ħajgħinuni u jisimgħuni. Il-verb jammar vera sabiħ. Kristu irid jiġi għandna dan il-miliet. Se nħalluh fl-intrata? Jew se ndaħluh fl-aktar post ċentrali, f'qalbna. Kristu jixtieq jidħol ukoll fl-iktar kmamar mudlama u mqalba li aħna għandna. Mhux se jitkaża jew jitqażżes. Niftakru li twilet fi grotta u mhux f'palazz jew lukanda ta' 5 stilel.